Eżibizzjoni unika fiċ-ċentru tal-Għażad fil-Belt, eżibizzjoni li fiha hemm eżebiti oġġetti uniċi tal-arti li saru fl-aħħar 70 sena. Minkejja li l-Għażad hi fondazzjoni ta' formazzjoni u ħsieb politiku, fl-okkażjoni ta' diversi anniversarji li Malta tfakkar din is-sena, oriġina l-ħsieb li ssir eżibizzjoni ta' oġġetti artistiċi uniċi. L-Għażad hija essenzjalment fondazzjoni li r-rwol prinċipali tagħha s-soltu biex ngħidu hekk hija li torganizza diskussjonijiet u tfassal policies għal ġejjieni. Però l-Għażad għandha il-privileġġ ngħid jien li għandha dal-palazz, Palazzo Pereira, propju hawn Strada Repubblika, u allura ġina f'moħħna għadna minflok dan il-palazz kważi dejjem vojt, insibu mezz kif nikkreaw spazju liberu fejn in-nies ikunu jistgħu jesprimu lilhom infushom hawn ġew. Kien propju għalhekk li l-eżibizzjoni li stieqpa miftuħa sal-aħħar ta' Ottubru u qed issir fil-bini tal-Għażad fil-Belt ingħatat l-isem ta' Identità. Di l-eżibizzjoni Identità li aħna ħsibniha ovvjament ukoll minħabba din is-sena partikolari li għaddejja minnha Malta fejn qed niċċelebraw ħafna anniversarji u għalhekk l-isem Identità, aħna għadna ħan nillonċjaw din l-eżibizzjoni li hija eżibizzjoni unika għax qed niġbru fiha biċċitta xogħol minn għal kważi dawn l-aħħar 70 sena. Eżibizzjoni ta' arti fl-Għażad xhieda oħra tal-opportunitajiet għall kultura u l-arti li qed jingħataw minn strutturi politiċi, f'dan il-każ l-Għażad, struttura tal-Partit Nazzjonalista.